Bħalissa f'Malta u pajjiżi oħra fis-sajf indawru s-sija l qudiem. B'dan ikun ifisser aktar dawl ta' xemx matul il-ġurnata. Issa l-Parlament Ewropew approva r-reviżjoni tas-sistema fejn il-pajjiżi jaqilbu għal ħin tas-sajf. B'hekk il-Parlament talab il-Kummissjoni Ewropea tagħmel reviżjoni tas-sistema preżenti u biex hekk hemm bżonn titfassal sistema ġdida. Dawk favuri s-sistema preżenti jgħidu li bis-sistema preżenti wieħed jifranka l-enerġija, imma dawk kontra jsostnu li din tikkawża problemi tas-saħħa fit-tul. Net News mar il-Belt Valletta biex jitkellem mal-pubbliku dwar kif jaħsibha. Aħjar bissija, naqbel. Le, jien preferi nibqa' fl-istess ħin. Ma jien ma tantx effettwani ta' jiena sidrajta pa' spieċi fimtu. Iktar ikun hemm dawl flaxija, ġrat iktar titwal il-ġurnata qisha. U xorta li jata. Mhux xorta. Taqbel il-mexxu għaw. Għaxi fimni ġurnata d-dum iktar u fimni u x-xemx u hekk nisim ħajgawdu iktar. L-inizjattiva bdiet mill-Finlandja li trid is-sistema preżenti fejn pajjiż jaqleb għal ħin tas-sajf abolita. Fil-Finlandja fis-sajf wieħed jista' jgħid li x-xemx ma tinżel qatt.